Fi kważi 3/4 intervista fuq ir-radju tiegħu, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia infexx jattakka l-implimentazzjoni tal-miżura mħabbra fil-budget għal din is-sena ta' bonus addizzjonali biex jagħmel tajjeb għal żidiet li ma riflettewx fil-kumpens għall-għoli tal-ħajja. B'ton aggressiv Delia staqsa għaliex ma nirrabjawx meta l-Gvern jibgħat iċ-ċekk ta' bonus addizzjonali. Imma kif ma nirrabjawx immorru u biċ-ċekk tal-15,000 euro? Il-bonus addizzjonali li bdew jirċievu 180,000 familja mingħand il-Gvern ġie jiswa 5,300,000 euro. Iżda din l-istess miżura anki ħolqot firdiet ġodda fil-Partit Nazzjonalista, kif tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil ħeġġew biex jagħtu donazzjoni lill-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizja filwaqt li tal-fazzjoni Delia imbuttaw biex dan jagħtuh lill-Partit f'tal-pjetà. Dan il-ġlied fil-Partit Nazzjonalista kompla jispjegah il-Kap Adrian Delia, meta fuq ir-radju bat messaġġ lil fazzjoni li dejjem taqtalu saqajha biex tiġbed l-istess ħabel. Ma meta l-Partit jiddeċiedi il-ħalinja kulħadd huwa mistenni illi jiġbed l-istess ħabel. Delia anki uża l-ħin biex jitfa' battuta lil ta' Busuttil fosthom nies bħal Jason Azzopardi li f'sentejn u nofs kemm ilu jmexxi Adrian Delia uża kemm il-darba l-Facebook biex jimmina lil-Kap. Tipposti għallum fuq Facebook daqs li kieku dak il-post tista' wassal li bidlet id-dinja. Intant fis-stqarrija l-Partit Laburista saħaq li huwa ironiku kif il-Kap tal-Oppożizzjoni jrid jiddetta l-aġenda politika tal-Gvern meta fl-istess waqt jaħrab minn deċiżjonijiet li bidmir għandu jieħu. Eżempju ċar huwa l-għażla tar-regolatur tal-programm għaċ-ċittadinanza b'investiment fejn l-istess Adrian Delia għażel li lanqas biss ikun ikkonsultat. Saħaq il-Partit Laburista li sema wkoll kif fil-Partit Nazzjonalista teżisti konfużjoni dwar min qed jieħu d-deċiżjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.